Il-Bank of Valletta fetaħ l-2026 bidu finanzjarju b'saħħtu minkejja sfidi internazzjonali. Fl-ewwel 3 xhur tas-sena, il-bank reġistra qlieħ qabel it-taxxa ta' 54 miljun euro, tnaqqis ta' 19.5% fuq l-istess perjodu s-sena li għaddiet. Il-bank spjega li r-riżultati ġew affettwati minn fatturi straordinarji u tensjonijiet ġeopolitiċi illi waslu għal telf fil-kummerċ finanzjarju ta' 3.6 miljun euro. Madankollu l-bank qal li dan ma affettwax il-pożizzjoni kapitali jew il-likwidità. It-tnaqqis fil-profitabilità li rajna li madankollu xorta tatna profitti sostanzjali sew kienet minħabba fatturi li ġraw ta' darba normali li fi żmien ta' 3 xhur ikollok dat tip ta' affarijiet illi jittendu mbagħad li jerġgħu jiġu lura f'posthom fil-bqija tas-sena u bekk inżommu l-aspettattiva tagħna għal profitti tas-sena kollha kemmi f'dik li ġa ħabbarna qabel ta' bej 210 u 250 miljun euro. It-tħul net mill-Maċ skorra l-100 miljun euro. Fl-istess waqt, il-bank reġistrat kabbir fl-investimenti, fl-użu tal-kards u l-pagamenti. L-assi totali laħqu r-rekord ta' 17 biljun euro, waqt li d-depositi qabżu l-14.1 biljun euro. Il-portafol tas-self telal 8.3 biljun euro, bżieda qawwija fis-self għadjar. Tkabbir notevoli fil-kamp tas-self fejn il-loan book tal-bank, ġifieri is-self lil bankjati kemm lin-negozji kif ukoll il-klijenti personali għal home loans jew għal self personali ieħor kiber bi 15%. Notevolment, jekk wieħed ħares li l-home loans kellna l-ikbar tkabbir għax kellna tkabbir ta' 18% li juri biċ-ċar li l-bank huwa l-entità preferuta għas-self għal min irid jixtri l-ewwel dar jew it-tieni dar. Il-bank qal li qed iżomm għajnejh fuq l-iżviluppi ġeopolitiċi globali, iżda jqis li l-ekonomija Maltija tinsab f'pożizzjoni relattivament b'saħħitha. B'dan il-qafas, il-Bank of Valletta jistenna li jkompli jappoġġja lill-klijenti u lill-ekonomija f'ambjent internazzjonali dejjem aktar inċert.